Bħala parti mill-proġett tal-Gvern għad-drittijiet tal-annimali ser ikunu qed jinbnew dsatax-il tinda għall-kenn tal-karozzini u iż-żwiemel li jkunu għal tul ta' ħin fix-xemx. Is-Segretarju Parlamentari għall-Bidja s-Sajd u Drittijiet tal-Annimali Rodriguez inawgura tinda ġdida għall-kenn taż-żwiemel fix-xatt ta' Tas-Sliema. Għaldes tqal li dan hu parti minn proġett biex isolvi problema li ilha għaddejja l-20 sena sħaħ u li taħt it-tmexxija tal-gvern preċedenti kull struttura tal-kenn kienet tiswa 40,000 euro. Għal-gvern kommessi li nindirizzaw il-ħtieġa li dawn il-karozzini ma jibqawx fix-xemx tiżreġ matul is-sajf u bdejna waħlu il-prototype shelters tagħna li saru f'dan l-aħħar xhur min-naħa tal-ħaddiema tal-Ammiri bl-iskop li tiġi indirizzata din il-problema. Huwa ħabbar li matul din il-ġimgħa se jiżdiedu dsatax-il tinda, b'10 minnhom il-belt u l-bqija ser ikunu f'San Giljan u Bugibba. Għaldes tqal li kull tinda tiswa 3,000 euro u ħabbar ukoll li t-tinet se jkollhom is-servizzi tal-ilma u drenagg. Is-Segretarju Parlamentari Għaldes esprima d-diżappunt tiegħu għall-attitudni tas-Sindku tal-Belt Alexej Dingli li qed jagħmilha diffiċli biex joħroġ il-permessi meħtieġa għat-tinet. Naħa tagħna determinati li wkoll shelters bħal dawn ikomplu jiżdiedu l-qudiem anka permezz ta' ħidma koordinata flimkien mal-Animal Welfare Department, laqdiet ukoll u l-NGOs tal-annimali, flimkien ukoll ma' Transport Malta u l-entitajiet l-oħra li jikkoordinaw it-tmexxija tal-karozzi. F'intervent li jagħmel il-President tal-Għaqda Kuċċiera Kevin De Bono appella biex kemm jista' jkun dawn it-tinet jintużaw għall-iskop tagħhom għaliex f'lokalitajiet oħrajn ġieli jintużaw bħala parkeġġ għall-karozzi. Huwa faħħar l-inizjattiva li qed jieħu l-Gvern f'dan ir-rigward għax waqt li l-kuċċier se jkollu iktar faċilitajiet, iż-żwiemel se jkunu protetti mill-ħsara li tagħmel ix-xemx tiżreġ speċjalment f'dawn iż-żminijiet tas-sajf.